Bajta waħda, jgħidu xjuħu jgħidu tfal, is-sibt kumpla renju tal-blu għabbos ta' tfal reħewla lejn il-Belt Valletta mal-familji tagħhom sabiex igawdu il-karnival flimkien. Dan propju fil-jum li l-karnival kien iddedikat tfal. Fil-waqt fin-nofsinhar ta' filgħodu ċelebrazzjonijiet tal-karnival kienu kollha dedikati għat-tfal fi Pjazza San George. One News tkellem ma' bosta tfal li deru kuntenti libsin kostumi il-ġmil tagħhom. X'inti libsa llum? Ta' Cruella de Vil. Jiena libsa ta' Sfin. Ta' Chase. Ta' Harley Quinn. Ta' Minnie. M&M. Princess Jasmine. Spider-Man. Ta' Belle. Ta' Anna. Sleeping Beauty. Ta' l-ewwel dola. Bosta tfal spjegaw ukoll għaliex iħobbu l-karnival. Għalfejn tħobbu l-karnival? Għax inħobb nilbes il-kostumi, infatti għandi kaxxa memlija kostumi, u nħobb nara il-karri. Nara ħafna nies jisfnu u jagħmlu diski u hekk. Għax nisfnu. Diversi ommijiet tkellmu ma' One News dwar kemm jinsabu ferħanin li fl-aħħar jistgħu jaraw it-tfal igawdu b'mod sħiħ il-karnival u qalu li issa taħarsu l-qudiem għal karnival ieħor bħal ta' żmien qabel il-pandemija. Naħseb il-kelma u anka huma tarhom b'dik l-espressjoni libertà u tapprezza wkoll ix-xogħol ta' dawk li jkunu qegħdin jaħdmu wara l-kwinti daw li qed jorganizzaw il-karnival. Naħseb dik il-kelma ferħ u libertà. Issa li għaddew kważi sentej taf kif li narhom jerġgħu, mhux it-tifla tiegħi biss tat-tfal kollha din il-ħajja anke li ħadd titlifilhom it-tfulija kollha. Ġifieri thank God qegħdin hawn. Kuntenta ħafna u xax fl-aħħar għandhom xi ħaġa to look forward to mill-fatt li anke fi frar ma tantx setgħu jiċċelebraw u issa għandhom tieni ċans tagħhom. Konna looking forward. Tajjeb ħafna fem rġajna bdejna ngawdu noħorġu anku ma' tfal. M'għadhomx speċjalment issa bil-maskli u hekk. Tajjeb, rġajna bdejna ngħixu.